L-ewwel ħadd tar-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-Mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-Mulej Alla ħawwel ġnien fl-Eden, in-naħa tal-Lvant, u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-Mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel, u siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u siġra ta' tarrif it-tajjeb u l-ħażin. Is-serp kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-Mulej Alla u qal lill-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien? U l-mara wieġbet lis-serp: mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas ma għandkom tmissuh, inkella tmutu. U s-serp qal lill-mara: le, żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tieklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħal Allat li jafu it-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u tiġbdek fil-għajn. U s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll lil-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebbħu li kienu għerja u ħietu weraq tat-tin u għamlu iħżma. Salm responsorjali. Ħenna lina Mulej għaliex dnibna. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni konni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ħenna lina Mulej għaliex dnibna. Għax jiena narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ħenna lina Mulej għaliex dnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Ħenna lina Mulej għaliex dnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ħenna lina Mulej għaliex dnibna. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol ir-Rumani. Ħuti, kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kottra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad jisaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru mitinbin, hekk ukoll bl-ubbidjenza ta' wieħed il-ħafna jisiru ġusti. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien l-Ispiritu ħalli l-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur u qallu: jekk inti bin Alla, ordna lil dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħed għal isfel. Għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbatx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll: iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra, ix-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan, għax hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej.